4 persuni jistgħu jodduha b'waħda wara ħabta kera li seħħet matul il-lejl li għadda fit-triq tal-Barrani naħa ta' bejn Ħaltarxin u Santa Luċija. Kelliem mal-Pulizija konferma li l-każ seħħ l-ħabta tan-nofsija ta' filgħodu u fl-inċident kienu involuti karozza BMW missjuqa minn żagħżugħ minn Nadur, Ford Transit missjuq minn raġel ta' 39 sena minn Ħassabbar, karozza ta' Transport Malta Peugeot 208 missjuqa minn raġel ta' 38 sena minn Ħalaxaq u karozza Mercedes illi kienet missjuqa minn Stojan Gafa, żagħżugħ ta' 21 sena minn Witilajn li diġà qed jaffaċċja akkużi serji dwar il-każ ta' mara illi mietet f'inċident ta' traffiku lejliet il-miliet. Fil-karozza ta' Transport Malta kien hemm ukoll uffiċjal ta' 28 sena minn Raħal Ġdid u jirriżulta li l-inċident seħħ waqt li kienu qegħdin isiru xi xogħlijiet fil-mina ta' Santa Luċija li twassal lejn tal-Barrani u l-uffiċjali ta' Transport Malta kienu hemm propju biex jiggwidaw it-traffiku bil-karozza ta' Gafa tibqa' dieħla fuqhom. Kemm il-Peugeot ta' Transport Malta kif ukoll il-Van Transit kienu waqfin fil-ħin li seħħ l-impatt. Fil-post wara dan l-inċident ikraħ issejħu mhux biss uffiċjali tal-Pulizija iżda anke numru ta' ambulanzi u tobba illi intervjenew. Net News jista' jikkonferma li ż-żewġ uffiċjali ta' Transport Malta kellhom jingħataw il-kura. Aktar tard il-Pulizija qalu li r-raġel ta' 38 sena weġġa gravi waqt li ż-żagħżugħ ta' 28 sena li kien fil-karozza miegħu weġġa ħafif. Intant, iż-żagħżugħ ammetta li saq vettura b'mod traskurat, negliġenti u perikolus meta ħabat fil-karozza tal-uffiċjali ta' Transport Malta u kien barra għaliex fuq il-każ ta' lejlet il-miliet kien ingħata l-libertà provviżorja. Il-każ issa ġie aġġornat għat-19 ta' frar għall-loti tas-sentenza. Il-proċeduri kienu preseduti minn Maġistrat Monika Vella bil-prosekuzzjoni titmexxa mill-Ispetturi Klajfa Bela u Nejtin Buġejja, filwaqt li l-imputat kien assistit mill-Avukat Nadia Fjott.